Intajt li l-altruwizmu huwa għat egoist. Mike, intajt li l-altruwizmu huwa għat egoist. Ejja, daru kontrija darbatta fuq il-radio, ġifiri tamel fostering, ġifiri egoist, ma femmunix rrit najt bija. La tatik pjaċir il-ħagġa tamela għax tiħu għod. Mux tiħu għod, ta' xittik xaħġa l-ura. Xittik l-ura l-altruwizmu? Sodisfazzjon. Let's say fostering, per esempio, sodisfazzjon li jattara persuna tintegra, tikber, sib l-opportunitajiet tagħha li inti parti minn ħajtu jew ħajjita li ħadd ispiċċa l-qudiem. Qed jagħtini dak is-sodisfazzjon. Meta dak is-sodisfazzjon jieqaf, inti ħadd jieqaf. Fil-fostering, per esempio, u jispiċċa l-placement, għax ma jibqax jitik dak is-sodisfazzjon. Ma kien hemm momenti f'għalik fej sodisfazzjon kien spiċċa u kienet. Kellek twaqqaf fil-fostering. Ma waqqafx. Xorta kellek għanijiet ikbar naħseb. Le, kien hemm meta waqqaft. Ma kien hemm momenti pereżempju fej id-dar ma' Julian kienu vera diffiċli affarijiet. Ejja, waqqaftu ta' 18. Kont waqqaftu Julian? Ejja, 3 months before 18. Naftakarix di. No, ma tafix. Kien ġiġu nrolli ħafna. Kollox maħna għadu Julian. Le, kien temporanja. Kien tella ftit. Umbat, reġaġi and he understood what I wanted and tafif. What I would have liked. U jisu kiber u realizza ta' wkoll. U from then, umbat, wara li waqqaft il-placement u reġaġi, I mean, things improved a lot. Isma ma tlix xinu għalik barra bħid. Li barra bħid u għalik. Momenti jek fejat il-lussja kem jena kontent. Kem il-xol tijaj kollu li tfajt f'dawn nis jew f'da innaf li gradwajt, għanna fil-mat nitfaw, li gradwajt mill-università. Li gradwajt mill-università. Għedin fi krizi gravi. Għaw iktar kilkomen għalfejt ħares li jisek ċerfa li għada kif frat eskort Mark wan ġej għal-wicċa. Innu għasta kilkomen huwa krizi serja fil-pajis.